Insemmilkom il-ġdid nilqakom għal programm News.mt. Illum se nitkellmu dwar ix-Shadow Minister Chris Said li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista mingħajr ma kellu ebda jett jagħmel dan għadda biċċa art li kienet intenzjonata l-housing soċjali fidejn il-privat. Dan għamlu 48 siegħa biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali li fiha il-Partit Nazzjonalista ħareġ tellif. Meta morna konferenza tal-aħbarijiet u staqsejna lil Chris Said dwar dawn il-fatti u għamlilna sfida. Għalilna stidnuna fuq il-One u aħna hekk għamilna. Meta tridu stidnuni fuq programm fuq is-Super One u staqsu li tridu. Ma kontx Ministru, kif ordnajt li l-art tingħata? Meta trid. Ministru ma kontx inti dak iż-żmien Jason Azzopardi. Jiena min-naħa tal-housing ġiet rilaxxata l-art. Meta trid stidinni. Tistaqsik hawnhekk għandek iċ-ċans kollu tini risposta. Risposta. Meta trid stedinni programm fuq is-Super One. Risposta dwar il-fatt li inti ma kontx Ministru tal-Artijiet u ordnajt li l-art tingħata. S'għandek iċ-ċans kollu hawnhekk tini risposta. Diġà tajtek M'hemmx għalfejn stedinni tiegħek. Tieni ċans nirrispondik. Diġà tajtkom risposta fil-press conference din il-ġimgħa. Lest li nerġa' nispjega kollox fuq is-Super One waqt programm fejn tistgħu tagħmlu l-mistoqsijiet. Spjega li hawnhekk ma kontx Ministru u ordnajt li tingħata l-art. Diġà spjegajtilkom. Grazzi tal-li tinsab hawnhekk magħna. Grazzi lilek tal-istedina. Iva, esprimejt ruħek b'mod ċar li xtaqt tiġi hawnhekk aħna stidinnik u aċċettajt l-istedina tagħna se nitkellmu dwar art li ma art fin-naxxar 20 sena ilu kienet esproprijata mill-gvern bilan li din l-art tilqa' fiha proġett tal-housing. Din l-istess art ftit sigħat qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali 48 siegħa biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali għaddiet għand is-sidien oriġinali tagħha. Allura, l-ewwel domanda tiegħi tiġi kważi naturali. Ma tara xejn ħażin illi lejliet elezzjoni din l-art terġa' tmur lura għand il-privat art li kienet suppost qed tintuża għal proġetti soċjali? Ġenis, mhux talli ma kien hemm xejn ħażin, talli saret ġustizzja. Hawn għandna sitwazzjoni fejn kif spjegajt tant tajjeb inti fl-introduzzjoni tiegħek, hija art li kienet ittieħdet b'espropjazzjoni. Issa dak min qed jarana jaf li espropjazzjoni mhux ftehim bejn tnejn min-nies li jaqblu fuq u tnejn, imma hija xi ħaġa sfurzata. Jiġifieri il-gvern b'mod sfurzat jieħu l-art mingħand il-privat biex juża għal skop pubbliku, suppost. Issa f'dan il-każ, kif qed tant tajjeb inti wkoll, kellna sitwazzjoni fejn l-art ittieħdet mingħand il-privat 20-25 sena qabel u parti minnha baqgħet ma ntużax għal dak is-snin kollu. Mela allura kienet qed issir inġustizzja ma' dik il-familja li tteħdidilha biċċa art kbira, biċċa minnha ntużat u biċċa minnha ma ntużax. U allura biex issir ġustizzja, dik l-art ingħatat lura u ingħatat lura mhux hekk flajru, imma ingħatat lura skont policies li kellu l-gvern għax din importanti li ngħiduha. Il-gvern kellu żewġ policies. L-ewwel policy kienet illi fi żmien fl-aħħar leġislatura, u mhux policy li għamilta jien, policy li għamilha l-Cabinet, b'mod ġenerali għall-gvern kollu. Fejn allura l-gvern kien iddeċieda li dawk l-artijiet li kienu ġew espropjati għal skop pubbliku għadda żmien u baqgħu ma ntużawx, dawk l-artijiet jingħataw lura. Infatti, din kienet deċiżjoni tal-Cabinet u ġiet imħadma across the board mill-Ministeri kollha. Biex nagħtik eżempju, Transport Malta biss f'okkażjoni waħda tat lura iktar minn 40,000 metru kwadru lil ħafna sidien. Art li kienet itteħdilhom ma ntużax minn tat lura. Għaliex għamel il-gvern għaliex ħa dik il-policy one biex issir ġustizzja ma' dawk is-sidien u tu għaliex kien hemm sitwazzjoni wkoll fejn il-qrati tagħna bdew jagħtu ammont sostanzjali ta' danni. U d-danni min iħallasom? Ma jħallasomx il-Ministru li jkun għamel l-espropjazzjoni, jew il-Ministru jew il-Gvern li jkun iddeċida li jżomm dik l-art hemmhekk ma jużajiex, ħada li l-privatu ma użajiex, imma d-danni iħallasom il-poplu Malti u għawċi mit-taxxi. Tajb li qed issemmi il-Ministru li suppost kien responsabbli għal din l-espropjazzjoni. Issa fuq dan li għad inti għamilt l-ispjega tiegħek kien għandi numru ta' domandi appuntu fuq din l-ispjega. L-ewwel waħda, injorajt għal kollox il-fatt li jien semmejtlek illi dan sar 48 siegħa biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Għalfejn? Ara, Ġenis, inti taf li l-littra fejn jien awtorizzajt
u l-awtorità ta' djar permezz ta' CEO awtorizzaw ma ġiex 48 sija qabel l-elezzjoni, ġiet f'Jannar tal-2013. Apparti hekk, l-ittra kienet l-aħħar pass minn sensiela ta' proċess, minn proċess sħiħ li kien ilu għaddej ix-xhur. Il-kontratt li għamil fatt ta' deċiżjoni tiegħek sar fis-7 ta' Marzu 2013. Min hemm il-qudiem. Vera jew le? Is-sitwazzjoni. Ħanispjegalek. Qed imwieġbek. Sar fis-7 ta' Marzu 2013. L-ittra li permezz tagħha l-Housing Authority u l-Ministeru tiegħi awtorizzaw lill-Lands Department, il-Government Property Division, il-GPD, biex huma jimxu billi jarġgħu jgħaddu l-art lura lis-sidien oriġinali. Mhux qed ngħidu nagħtu l-art. Saret meta? Ġenni, m'għandniex sitwazzjoni fejn lejlet l-elezzjoni. Lejlet l-elezzjoni. Taf sar lejlet U ma l-elezzjoni. taraħiex sospettuża però li ħalli Taf sar lejlet l-elezzjoni. Id-dil ta' Cafe Premier. U tant sar lejlet l-elezzjoni, id-dil ta' Cafe Premier, illi malli ħarreġ ir-riżultat. Cafe Premier ma tispjegax għalfejn saret daqshekk lejlet l-elezzjoni. Issa. Id-dil ta' Cafe Premier. Tini ċans nistaqsi paċenzja. Għandi domanda oħra. Ma ġbidekx ir-risposta ħallini. Kellek imma l-approvazzjoni. Għax di li ma nistax nifhem. Id-dil tal-Cafe Premier sar lejlet l-elezzjoni. Xkulli għandu x'jaqsam. Qed nitkellmu fuq proprjetà ta' dil li saret lejlet l-elezzjoni. Cafe Premier tiġġustifika l-deċiżjoni li ħadd lejlet l-elezzjoni ma naħsibx li tagħmel sens. Id-deċiżjoni li ħadd jien hija deċiżjoni li kienet in line mal-policies tal-gvern. Diġà spjegajtlek policy waħda ma ħallejtniex nispjegalek. Ma ħallejtniex nispjegalek. Kollox pass laqgħet insemmu in line mal-policies tal-gvern. Inti tikkonfermali biex inserħu rasna illi kellek l-approvazzjoni tal-bord tal-awtorità ta' djar fidejk bil-miktub. Mela, jew le, dik hija t-tieni policy. Il-policy li kellha l-awtorità ta' djar. Diġà spjegajtlek il-policy li kellu l-gvern b'mod ġenerali. Kellek l-approval. L-awtorità ta' djar kellha policy li kienet pubblika, mhux policy moħbijata, jew policy ġast ma jafħad bija, tant kienet pubblika li saru numru ta' press releases. Kien hemm numru ta' press conferences. Ma kellek l-approval. Issa jekk tagħtini ċans nispjegalek ngħidlek. L-autorità li m'għandix bżonn ħafna l-autorità ta' djar kellha policy ċara. U jien imxejt u CEO tal-autorità ta' djar mexa ma dik il-policy li kellha l-autorità. Li m'għandekx bżonn l-approval tal-bord, il-bord li tant jgarantixxi trasparenza. Dik il-policy li kien hemm. Jekk tieni opportunità ġen nispjegalek jekk ma trix tagħtini ċans tagħtinix. Mela, l-autorità ta' djar kellha policy ċara. Jew ħadtix jien, meta kont ministru jien, laqas il-ministru ta' qabli, il-ministru ta' qabel ta' qabli. U l-policy x'kienet? Li l-awtorità ta' djar ma tibnix iżjed units E. Dil-policy kienet imfaħra mill-NGOs ambjentali u kienet imfaħra mill-Malta Developers Association. Għalfejn kienet ittieħdet dik il-policy. L-autorità hawnhekk ħajkollok il-policy. Għax anke u m'għandekx raġun. L-autorità ta' djar. Ħalli s-semmija jiddeċidu huma x'in nispjegaw. Is-semmija ħajdeċidu huma meta jiena ngħidilek illi hemm 40 permess validu illi lilek imerruk. Ġifieri, l-awtorità ta' djar kellha xejn inqas minn 40 permess validu biex tibni sa Marzu 2013. Ġifieri mhux veru dan li qed tgħid. Lura d-domanda tiegħi kellek l-approval tal-bord tal-awtorità. Jiena ġejt biex tagħmel il-mistoqsijiet u nirrispondik, jekk ma tinix ċans nirrispondik. Qed nirrispondik fuq id-domandi, mela. L-40 permess li kellha l-awtorità. Inta qed tilna kellha 40 permess. Fl-aħħar 8 snin l-awtorità la fil-aħħar leġislatura u laqqas fi 3 snin u xarejn ta' dan il-gvern ma bniet l-ebda unit għaliex. Għax għandha policy l-awtorità illi tuża stok tal-privat xi fisser. Ħarġet il-permessi ma nħawdux moħħin. Ħarġet 40 permess validu. Illi flok tibni mhux ħajnbnew minnhom għal dawn. Li ma użathomx. F'dawn it-3 snin dal-gvern ma benix unit waħda għaliex. Għax il-Partit Laburista fil-programm elettorali. Paġna wieħed paragrafu 64 jgħid. Illi tant kienet tajba l-iskema kiri illi kellha l-awtorità ta' djar illi kien se jkompli fuqha. Ħalliha li ma komplix, imma dik kienet il-weda. Għalfejn baqgħu jinħarġu il-permessi. Mela, se nispjegalek, jekk ittini ċans nispjegalek. Le, ħaġa, jiena saqsejtek żewġ domandi, u mbagħad qlibna fuq l-40 permess. L-ewwel domanda tiegħi tibqa' valida inti kellek l-approval tal-bord tal-awtorità
l-awtorità ta' djar bil-miktub. Ġenis, kont qed nispjegalek u waqqafni mill-inkompli nispjegalek. Issek tagħtini ċans nispjegalek mela l-awtorità ta' djar kellha policy ċara pubblika li mhix se tibni iżjed. Mela allura li l-artijiet li kellha li kienu ttieħdu lil privat ma kellix aktar bżonnhom. Dik l-awtorità ta' djar, dik id-deċiżjoni kienet ħadita, deċiżjoni minuted, deċiżjoni pubblika mhux minuted biss, għalita fil-pubbliku, il-pubbliku kollu kien jaf biha, tant kien jaf biha li l-Partit Laburista adotta fil-programm elettorali u qal se nkompli fuqha. Xi fisser din il-policy? Din il-policy kienet saret biex 1. Ma tintużax iżjed art. 2. Artijiet li kienu ttieħdu lil privat jingħatawhom lura. 3. Kien hawn stok kbir ta' appartamenti tal-privat li kienu vojta jintużaw dawk għas-social housing. U 4. L-awtorità ma tkunx responsabbli iżjed li tibni u tagħmel il-maintenance għax meta tibni u jkollha l-proprjetà tagħha l-awtorità kellha r-responsabilità fuqha. Illi trid tagħmel il-maintenance kollu hi. Mal-bord awtorizzak. Il-bord awtorizza biex ma jibnix iżjed units u jieħu tal-privat. U Mhux biex tieħu art. Mhux biex tieħu art li kienet intenzjonata tal-housing u tija l-privat. Li ma tajniex il-tajnija lura lis-sit oriġinali. Int stess sit oriġinali mhux bil-fors privat kienet familja. Ma nilagħbux bil-kliem, naqblu. Kienet familja li teħditilhom art kbira, ħafna minnha ntużat għall-plots tal-gvern li kien jagħti il-gvern biex jibnu djar tagħhom, biċċa ma ntużax. Damet hemm iżjed minn 20 sena, wara iżjed minn 20 sena sew, wara 20 sena kienet ġustizzja li din tingħata lura lil dik il-familja. Anzi, il-gvern għandu jara li fejn hemm martijiet li għadhom ma natawx lura lis-sidin privati, nataw lura ara ġenis ara fil-każ tar-requisitions. Ukoll l-awtorità ta' djar, requisitions. Però f'dal każ partikolari. Ma jogħġbokx ma tkomplix tisma'. Qed nipprova nifhem, ġifieri mid-dera r-risposta tiegħek hija le. Għatlek, dik inti qed tgħidu, qed poġġili l-klim fħal, ir-risposta tiegħi li l-awtorità ta' djar kellha deċiżjoni ċara li ma tibnix iżjed u fejn hemm martijiet tal-privat tagħtihom lura lil privat la darba ma ntużawx. Din kienet taqa' perfettament f'dak il-kwadru. Issa inti għax domanda validissima oħra inti xi dritt kellek tindaħal fil-lands. Jiena ma ntħallx fil-lens, jiena kull ma milt illi jiena u l-awtorità ta' djar. Kif ma ntħallx fil-lens? Jiena u l-awtorità ta' djar tajna bil-miktub lill-Lands Department, il-Government Property Division, li hija l-entità governattiva li tieħu ħsieb il-proprjetà tal-gvern, li min-naħa tal-awtorità din l-art ma kellix iżjed bżonna u li setet ittija lura lis-sidin li kienet itteħditilhom. U tteħditilhom b'mod sfurzat. Ġifieri dan mhux ftehmu u bijawha lill-gvern, din il-gvern marra qabad qal din l-art toġobni ħanoħodha. Però naqblu li b'daqqa ta' firma tiegħek l-art reġgħet ingħatat lura lil-privat. Mela, daqqa ta' firma tiegħi li m'għandi xejn naħbi għaliex għamilta fuq letterhead bil-firma tiegħi u bitra. Ġifieri kellek id-dritt tindaħal allura. Bitra li ikot il-Ministru ta' dak iż-żmien. Kelli ċertu responsabilità. Inti kont responsabbli mill-housing. Mhux mill-lands. Il-lands għamlet il-proċess tagħha, ġifieri aħna f'din is-sitwazzjoni il-housing tat lura l-art lill-lands u qaltilhom jien din m'għandix bżonna tista' tija lura lis-sit oriġinali skont il-policy li kellu l-gvern. Jiġifieri. U hemmhekk kien ngħatat imma ħanistaqsi x'sar ħażin billi ngħatat lura lis-sidin oriġinali. Mhux tagħhom kienet, mhux lilhom ħaduha. Il-kwistjoni mhux ingħatat lura lis-sidin oriġinali, il-kwistjoni hija kif ingħatat, minn min ingħatat, meta ingħatat. Taf x'inhu ħażin fejn kellek artijiet jew proprjetajiet bini li ttieħed mill-gvern għal skop ta' housing. U llum huma każini tal-Partit Laburista, tal-Mistrija, tal-Mistrija, dak inti tgħidu m'għandux jaqsam. Emmi l-isfida ġenis illi l-Partit Laburista jagħmel bħal m'għamel il-gvern. U jagħti lura l-artijiet, il-proprjetajiet li tafx kienet tal-Mistrija ġenis l-Australia Hall fejn b'daqqa tal-Prim Ministru, b'daqqa ta' firma, l-Prim Ministru Joseph Muscat jagħti rigal ta' 10 miljun lil-kap tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Dik żgur hija konflitt ta' interess mhux li tagħmel ġustizzja u tagħti lura lis-sidin tagħha l-art li kienet itteħditilhom 20 sena qabel u ma ntużax. Inti kont responsabbli, niftehmu, ħalli ma nħawdux li moħħ ta' nista. Inti kont responsabbli mill-housing. Jason Azzopardi kien responsabbli mill-lands. Issa, kieku jiena ngħidlek, jien naf, nsemmu nies illi dak iż-żmien kienu responsabbli minn affarijiet oħra. Nieħdu jien naf Giovanna Devono bħala eżempju, kieku din ordnat il-xi ħadd
tagħti ordnijiet fil-housing, Giovanna De Bono. Inti kont taċċetta. Ara, qed tħallat l-affarijiet li Qed m'għandhomx inġi x'aqsmu. kif m'għandux jaqsam. Ħanispjegalek. Mela inti Nista' meta nispjegalek? kont responsabbli mill-awtorità ta' djar ħad deċiżjoni li għandha Programm intervista jew dialogu mal-lands. jew dibattitu fil-każ Messex Stadium kellim tal-Labor biex nagħmlu dibattitu. Jiena safenna fien huwa intervista u inti tagħmel lil mistoqsijiet. Iva, hekk Jekk trid nagħmel. tagħmlu dibattitu nagħmlu dibattitu, ma Hekk jimpurtax. Mela, L-aggressività mhux posta. Mela. Hawnhekk kienet insaqsik ġenwinament jekk int kellek dritt tindaħal fuq suġġetti li assolutament ma kellekx taqsam miegħu. mela. L-art kienet anti-housing. Biex il-Government Property Division, jiġifieri il-Lands, jimxi biex itija lura l-CDM bil-forsi tkun hemm ir-rilax mill-housing. Kien hemm ir-rilax mill-Ministru responsabbli mill-housing u mis-CEO tal-housing biex tmur għand il-Lands bil-miktub biex il-Lands setgħu jkomplu l-proċess. U dak li ġara Mhux hekk ġara. bl-aktar mod Mhux hekk ġara. bl-aktar mod trasparenti fejn jien bħala Ministru Il-permess ħareġ minn għandek. jien bħala Ministru responsabbli mill-housing ktibt ittra ta' mhux bat email mill-Gmail personali Kollox għandna tiegħi, litri. mhux bat email mill-Gmail personali tiegħi nagħti go ahead biex xi ħadd jieħu 4.2 miljun euro. Ftakar Ġenis li kellna Prim Ministru li fil-bidu tal-leġislatura mill-Gmail privata tiegħu bat email biex jawtorizzaw għal go ahead 4.2 miljun euro. Dr. Said, il-ħin konċina? Lil xi ħadd illi l-art kienet tal-gvern, il-proprjetà kienet tal-gvern u għax falla għamillu bailout. Fil-Kastana kull ma milna ġustizzja. Tajna l-art lura l-sidin oriġinali. Parti mill-art ta' Ġustizzja ma' 3,000 ruħi li dak iż-żmien kellhom bżonn Mela, housing ħalli soċjali, ġu 700 minnhom kienu persuni li għandhom bżonn li kellhom bżonn għajnuna b'mod Mela. immedjat. Dr. Said, il-ħin huwa Nista' nirrispondik kontrina fuq għandi din? l-aħħar Jew tagħmel domanda, statement għandi l-aħħar Nista' domanda, nirrispondik fuq xi din? riżulta. Mela, fuq is-700 tal-housing, importanti nirrispondi fuq Il-ħin din. kontrina. Xi Skużi, riżulta? għamilt statement. Kellna ħawiex kwarta. begal- Mela, f'sena Ministru jien naqqast il-waiting list biktar minn 600 għax krejna minn ma bnejna xejn. Għax ħadd deċiżjonijiet U krejna minn lejliet. il-privat. Krejna minn il-privat 600 unit. Fit-3 snin ta' dan il-gvern żied il-waiting list b'10%. Jekk qed tgħid inti li hemm 40 permess, għaliex ma nbnewx f'dawn it-3 snin dawk il-40 plot? Għaliex ma nbnewx? Għax l-affarijiet isiru bil-għaqal. L-istatistika titrellem weħda. Għamilt mistoqsija parlamentari lill-Ministru responsabbli mill-housing u qedlu. Kemm naqas il-housing Il-ħin kontrina. Kemm naqas il-house, kemm naqset il-lista ta' stennija fi żmien gvern nazzjonalista u naqset biktar minn 600. U kemm żdiedet fl-aħħar 3 snin u żdiedet biktar minn 10%. Dak huma fatti, ċifri li jitkellmu Ħalli weħedhom. nsaqsik l-aħħar domanda tiegħi il-ħin kontrina xi riżulta jekk dak il-kuntratt issa joħroġ illi mhuwiex validu. Iva jew le se terfa' responsabilità Ara, politika. jiena erfajt ir-responsabilità meta rrid li ssir ġustizzja. Bħalma sar il-ġustizzja ma' sidin oħra, ta' jiġifieri din mhux l-uniku biċċa art li ngħatat lura lis-sidin. Responsabilità politika. Fi żmieni intrefet ir-responsabilità wkoll għaliex numru ta' proprjetajiet li kienu requisitioned, il-liġi tal-requisition jerġa' ER minn dik tal-espropjazzjoni minn għadda minn requisition order jaf xi tfisser. Neħħejna r-requisition orders kważi kollha eluf biex tajna dawk Jekk dan il-proprjetajiet. il-każ jirriżulta li l-kuntratt lis-sidin. mhuwiex validu, Mela, inti Chris Said se terfa' responsabilità politika. Ara, jina li għamilt bħala Ministru responsabbli mill-housing, flimkien ma' CEO tal-housing, tajna ir-rilax lil GDP, il-Government Property Division, biex timxi bil-kontratt. Imbagħad sta għalihom minn hemm il-qudiem biex raw huma kif jimxu biex isir il-kontratt. U jien għandi l-informazzjoni li imbagħad, informazzjoni li ħarġet minn għandkom għax minn hemm il-qudiem ma nafx ġara iżjed, li sar il-kontratt biex dik il-parti żgħira ta' art li kienet ittieħdet lill-privat. Skużani, domanda biex nagħlqu xtaqtiva jew le minn għandek. Jien erfajt Se terfa' responsabilità politika. Mela, jien erfajt ir-responsabilità politika billi tajt rilax ta' din l-art lill-Lands Department biex il-Lands Department ikun jista' jimxi bil-proċess li kien hemm bżonn u jgħaddija lura lis-sidien. Ma għamilt xejn ħażin, anzi għamilt ġustizzja. Għamilt ġustizzja ma' familja li kienu ħadula l-art u għal 20 sena ma ntużax. Hemm każijiet oħra bħal din, imma aħna qed nitkellmu fuq dan il-każ tan-Naxxar. Semmejtlek l-eżempju ta' Transport Malta li ta' iktar minn 40,000. Oħra jiena nirringrazzjak tal-li Grazzi kont hawnhekk tal-istedina. magħna u nsellem lil dawk kollha li qegħdin jarawna. Dik kienet l-intervista sħiħa li aħna għamilna flimkien ma' Shadow Minister Chris Said.
Minna noħorġu 5 osservazzjonijiet. Naraw. L-ewwel punt. Chris Said ikkonferma li l-art li fuqha kienet ilha ssir talba snin u tkun irrifjutata x'kien hemm permess għal bini ta' housing soċjali tal il-privat b'deċiżjoni f'kampanja elettorali. Kienu stess li biex jiddefendi ruħu mill-fatt li l-kuntratt kien iffirmat 48 siegħa qabel l-elezzjoni ġenerali għalilna li litra iffirma f'Jannar. Ekku f'Jannar. Bidu ta' kampanja elettorali. Chris Said kellu jammetti li l-awtorità tad-djar kellha 40 permess biex tibni, wara li għamel ġimgħat jiddefendi ruħu billi jgħid li l-awtorità ma kellix aktar pjani li tibni. It-tielet punt. Chris Said kellu jammetti li aġixxa mingħajr l-approvazzjoni tal-bord tal-awtorità tad-djar, xi ħaġa li fit-tmexxija pubblika hija meqjusa bħala mhux etika u mhux trasparenti. Il-mistoqsija l-kbira hi għaliex Chris Said rid jaħbim il-bord. Ir-raba' punt. Jgħid li ma ndaħalx id-Dipartiment tal-Artijiet, imma litra li għandna f'idejna turi biċ-ċar li ordna lid dipartiment tal-Artijiet lil min tagħti l-art. Il-5 punt. Chris Said ma kienx komdu jgħid x'jagħmel jekk jirriżulta li l-kuntratt ta' ħari imur kontra l-liġi u null għaliex ma mxewx mal-proċeduri. Ipprova jitfa' ħtija fuq in-nies tad-Dipartiment tal-Artijiet li jużguru li dwar dan qatt irridu nisimgħu. Fuq kollox dik ma' Chris Said kienet kwarta li wriet kemm mhux kredibbli. Dan il-programm qegħdin inxandruh ukoll b'ċertu sens ta' sodisfazzjon għaliex għaddiet l-ewwel ġimgħa minn meta nidejna news portal tagħna www.one.com.mt. News portal li jidher li qiegħed jaqbad sew magħkom, però nixtiequ l-għajnuna tagħkom. Nixtiequ nkunu nafu intom kif taħsbuha, tistgħu tħallu l-kummenti taħt kull artiklu. Nixtiequkom tagħmlu shares ukoll u nixtiequkom tibatulna l-istejjer tagħkom sabiex intkom tkunu protagonisti. Allura l-email address tagħna huwa onenews@one.com.mt. Għandna channel fuq YouTube u paġna fuq Facebook ukoll. Grazzi tal-li għal darba oħra kontu magħna, l-kumplament tal-lejli tajjeb.